Saint Teresa of the Roses, I will come to you each night, near the altar in the chapel. I will pray by candlelight. Saint Teresa of the Roses, won't you kindly hear my prayer? Give your blessings to my sweetheart and the love that we both share. Won't you guide us and protect us through the years that lie ahead? Won't you fill our hearts with sunshine on the day that we are wed? You're the little flower of heaven, guiding all who come to you. Saint Teresa of the Roses, I know you'll make my prayer come true. Il-Sister Teresa insellimlek kun il-ekal programm ieħor. Santa Teresa tal-Bambin Ġesu tallimna il-paċi miegħek. Insejħu Trinità Qaddisa fostna fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Ninġabru għal din it-talba żissemmija. Alla ta' mħabba bla qis inti wetti s-saltna tiegħek li ċkejknin u l-umli. Enna ngħixu fit-triq tal-fiduċja tal-imħabba li qed tallimna Santa Teresa tal-Bambin Ġesu sabiex bit-talb tagħha. Aħna naslu biex narfu l-glorja tiegħek għal dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Żissemmija, sa nibdew kapitlu 2, kitbet 2 kapitli fil-manuskritt C li kitbet lill-madre tagħha. Iġib it-titlu Dawk li tajtni mill-1896 sal-1897. U ġib dan it-titli Il-Għodda ta' Alla u l-Pinzel Żgħir. Titlu ieħor Qawwa ta' Talb u Sagrifiċċji. Sur San Pietru u 2 aħwa missjonarji. Titlu ieħor Iġbidni ħaniġġru. Mbagħad imħabba u fiduċja bla qis. Naraw x'nilħu naqraw minn dan il-kapitlu. Madre tiegħi tikteb, Ġesu lil bintek ta' din il-grazza li tidħol il-ġewwa fil-misteri profondi tal-imħabba. Li kieku kont nista' nfisser dak li nifhem, kieku int kont tisma' melodija tas-sema, imma jaħasra m'għandix ħlief it-temtim ta' tfal żgħar x'insemmalek. Li kieku l-kliem ta' Ġesu ma kienx jaqdini tajjeb bħala rifda f'waqta, kien ikolli t-tentazzjoni li nitolbok il-grazzja li nitlaq il-pinna minn idi, imma le, jeħtieġ li nissokta nikteb bl-ubbidjenza dak kollu li bdejt bl-ubbidjenza. Madre maħbuba, il-bieraħ ktibt li kull ġid ta' din l-art mhux tiegħi u li għalhekk ma m'għandix din il-ħaġa tkolli ibsa. Li ma nitlobx lura dak li xi ħadd ikun ħadli. Kull ġid tas-sema mhux tiegħi ukoll. Għax huwa iżjed u iżjed misluf lili minn Alla li jista' joħoduli lura bla ma għandi xi jett li ngerger b'dana kollu. Kull ġid li jiġina direttament minn Alla, kull tnebbih tal-moħħ u tal-qalb, kull ħsieb profond, dan kollu jsawwar għana li aħna nintrabtu miegħu bħalli kieku kien xi ġid propju tagħna. Li ħadd m'għandu l-jed imissilna ngħidu aħna jekk fil-ħin permess soru tgħid lil waħda oħra b'xi dawl li jkun ingħatala waqt l-orazzjoni. Mbagħad ftit wara waqt li din tkun qiegħda titkellem ma' soru oħra tgħidilha dak li jkun intqal lilha bħalli kieku kienet hija nnifisha li kienet ħasbitu.
jidher li din għamlet tagħha dak li ma kienx. Jew jekk waqt ir-rikreazzjoni fl-imkien soru tgħid lil seħbitha minn taħt l-ilsien xi kelma spirituża u f'waqta u din ittennija bleħenoli bla ma tgħid minn fejn kienet ġibitha, dan jidher mill-ġdid bħala serq lil sitt tal-ħsieb li f'dak il-ħin tiskot iżda jkollha xewqa kbira li titkellem. Hekk li tibqa' sa ma tieħu l-ewwel okkażjoni sabiex b'mod fin tagħmel magħruf lill-oħrajn li kien hemm minser ilha ħsibijietha. Madre tiegħi, ma kontx inkun nista' nfisser dawn is-sentimenti xejn sbieħ tagħna l-bnedmin li kieku ma ħassejthomx f'qalbi jiena nnifsi. U kont ikun nixtieq li nħalli fija l-illużjoni ħelwa li dawn ma ġewx iżuru ħlif lil qalbi. Iżdin turnajt li nisma' it-tentazzjonijiet tal-eżis novizzi ċkejknin tiegħek. Tallimt ħafna jienu nwettaq il-missjoni li fdajt li fidejja. Fuq kollox sibt ruħi mġela nistħarreġ jiena nnifsi f'dak li kont nagħllem lill-oħrajn. Għalhekk issa nista' ngħid li Ġesu tani l-grazzja li ma għadni mwaħla ma ebda ġid tal-ispirtu u tal-qalb aktar milli ma xi ġid ta' din l-art. Jekk jiġri li jiena naħseb jew ngħid xi ħaġa li toġob lil ħut is-sorjiet, insiba ħaġa sewwa li huma jeħduha bħala ġid tagħhom. Dan il-ħsieb huwa tal-Ispirtu Santu u mhux tiegħi la darba San Pawli jgħid li mingħajr dan l-ispirtu ta' mħabba lanqas nistgħu nsejħu missier lil missierna li huwa fis-smewwiet. Mela, l-Ispirtu Divin huwa għal kollox ħieles li jinqeda bija biex jagħti ħsieb tajjeb lil xi ruħ. Jekk nemmen li dan il-ħsieb huwa tiegħi, inkun qisni il-ħmar li jġorr ir-relikwi li beda jemmen li l-ġieħ moti lill-qaddisej kien indirizzat lilu. Ma qdarx ħsibijiet profondi li jmantnu lir-ruħ u jaqduha ma' Alla, iżda ilu żmien twil li fimt li huwa meħtieġ li ma nistriħux fuqhom u nagħmlu li l-perfezzjoni tinsab filli nirċievu ħafna dwal. L-isbaħ ħsibijiet ma huma xejn mingħajr il-emil. Huwa minnu li l-oħrajn ikunu jistgħu jieħdu ġid kbir minnhom jekk jumiljaw ruhom u juru lil Alla l-gratitudni tagħhom talli ħallihom jieħdu sehem fil-festa żgħira ta' xi ruħ li hu jkun oġbu jagħmni bil-grazzja tiegħu. Imma jekk din ir-ruħ toqgħod titaxxaq bil-ħsibijiet sbieħ tagħha u tagħmel it-talba tal-Fariżew, tkun bħal min ikun qiegħed imut bil-ġuħ quddiem mejda imħejjija b'kollox, waqt li l-mistednin kollha tiegħu jitennew bl-ikel kotran li jieħdu u xi drabi jitfgħu ukoll ħarsa ta' għejra lejn is-sit ta' ġid kbir. Kemm huwa minnu li Alla waħdu jaraf dak li hemm fil-qiegħ tal-qlub li l-ħlejjaq jaraw biss sa fejn jasal imneħerhom. Meta jaraw li ruħ hija aktar imdawla minn oħrajn, malaj jaslu għal konklużjoni li Ġesu jħobbhom inqas milli jħobb lil din ir-ruħ u li għalhekk huma ma jistgħux ikunu msejħin għall-istess perfezzjoni. Minn meta l-hawn il-mulej ma għadx għandu l-jett li jinqeda b'waħda mill-ħlejjaq tiegħu sabiex iqassam lill-erwieħ li jħobb l-ikel li huwa meħtieġ għalihom. Fi żmien il-Farawuni il-mulej ukoll kellu dan il-jett għax fl-Iskrittura u jgħid lil dan is-sultan għalhekk jien qajjimtek biex nagħmel li tiddi fuq il-qawwa tiegħu u biex jixxandar ismi mal-art kollha. Għaddew sekli wara sekli minn meta l-aktar għoli qal dan il-kliem u wara l-imġiba tiegħu ma nbidlitx għax ġejje minn qiegħda bil-ħlejjaq tiegħu bħala għodda fidejh biex itemm ix-xogħol tiegħu fl-erwieħ. Li kieku biċċa tila mpitra minn artist
kella tkun tista taħseb u titkellem, żgur li ma kienieċ sejra toqgħod gerger li kienet mimsusa kemm il-darba u kull ħin minn pensell u lanqas ma kienet sejra tgħir għax-xorti ta' din il-għodda għax kienet taraf li mhux lill-pinsell iżda lill-artist li jħadmu li għandha tibqa' taf iż-sbuħija tagħha u l-pinsell min-naħa tiegħu ma jistax jieħu l-glorja tal-kapolavur magħmul permezz tiegħu għax jaf tajjeb li l-artisti mhumiex sejrin jitħawdu malajr, anzi jilagħbu bid-diffikultajiet li jiltaqgħu magħhom. Hekk li xi drabi joġobhom jażlu għodda dgħajfa u difettuża. Madre maħbuba tiegħi jien m'iniex ħlif pinsell ċkejken li Ġesu għażel biex ibitter ix-xbija tiegħu fl-erwieħ li inti afdajt li fidejja. Tinsir biex qed tieħu ħsieb ta' sorijiet li għadhom ħafna żgħar kemm għadha żgħira, il-madri afdatilha fidejha li tkun sotto maestra quddiem anki għamlitha maestra li twissihom, tallimhom, turihom. L-artist ma jinqedix pinsell wieħed biss tal-inqas jeħtieġ tnejn. L-ewwel wieħed huwa dak li jiswielu l-aktar għax bih jifrex mattila lil-wind ġenerali u fi ftit ħin jiksija kollha kemm hi. Il-pensell ieħor li ċkien wieħed jiswielu għall-irqaqat. Madre tiegħi, inti sewwa sew il-pinsell għażiż li l-lid ta' Ġesu iżżomm bimħabba meta hu jkun irid jaħdem xi biċċa xogħol kbira fruħ u liedek qed tgħidilha. U jiena il-pinsell aktar xkejken li hu jogħġbu jinqeda bih wara għall-iżgħar irqaqat. L-ewwel darba li Ġesu inqeda bil-pinsell ċkejken tiegħu kien bejn it-8 ta' Diċembru tal-1892. Dejjem niftakar dan iż-żmien bħala żmien ta' grazzja. Irrid madre tiegħi nafda miegħek dawn it-tifkiriet ħelwin. Ta' 15-il sena meta kelli lena li nidħol fil-Karmelu, sibt sieħba tan-novizzjat li kienet daħlet xi xhur qabli. Imma kienet minn snin akbar minni għalkemm il-karattru tagħha ta' tfal kien jiġġalek tinsa din id-differenza. Għalhekk madre tiegħi, inti malajr kellek il-feħ li tara li ż-żewġ postulanti ċkejknin tiegħek jifhmu lil xulxin b'mod tal-għaġeb u jsiru qalb waħda. Sabiex tkabbar din l-imħabba ta' bejnietna li inti dellek li setet tagħti frott tajjeb. Tajtna l-permess biex minn żmien għal żmien ikollna flimkien xi taħditiet spiritwali osra. Il-għażiża sieħba ċkejkna tiegħi kienet taxxaqni bl-innoċenza tagħha, bil-karattru miftuħ tagħha, iżda min-naħa l-oħra kont nistaġeb nara kif imħabbita lejk tassew li kienet xort oħra minn dik tiegħi. Barra minn hekk kien hemm ħafna ħwejjeġ fl-imġiba tagħha lejn is-sorijiet li jiena kieku kont nixtieq li nara tibdilhom. Minn dak iż-żmien Alla kien għamel li nifhem li hemm erwieħ li l-ħniena tiegħu qatt ma tgħejja tistenna u li lil dawn ma jagħtihomx id-dawl tiegħu jekk mhux bil-ftit il-ftit. Għalhekk kont noqgħod b'seba' għajnejn biex ma naġġilx is-sija imma nistenna bis-sabar li jkun jogħġob lil Ġesu li jagħmel li tasal din is-sija. X'sija jisa tgħidilna? Darba waħda, waqt li kont qiegħda naħseb fuq il-permess li kont tajtna li noqogħdu fl-imkien bħalma hemm miktub fil-Kostituzzjonijiet qaddisa tagħna dan nagħmluh biex nitħeġġu aktar fl-imħabba tal-arus tagħna, bdieqa tiegħi ħsibt li t-taħdidiet tagħna fl-imkien ma kinux qegħdin jilħqu dan il-għan mixtieq. Mbagħad Alla għamel li nifhem li l-waqt tajjeb kien wasal u li ma kellix nibqa' nibża nitkellem. Jekk le kien meħtieġ li nwaqqaf dawn it-taħdidiet li kienu saru qishom dawk ta' żewġ teħbieb tad-dinja.
Kien is-sibt. Il-għada waqt ir-ratt il-ħajr tiegħi tlabt bil-ħnina lill-Alla li qed li fuq fommi kliem ħelu u li jixraq għall-okkażjoni jew aħjar li jitkellem hu innifsu permezz tiegħi. U Ġesu sema' t-talba tiegħi u ħalla li r-riżultat ikun akbar minn dak li kont qiegħda nistenna għax dawk li jdawlu ħarsithom lejh ikunu mdawla u dawl fid-dlam ifeċċ għal dawk li għandhom qalbhom sewwa. Ittajt l-ewwel kliem jingħata liha u dak ta' wara għas-sieħba tiegħi li ta' bilħaq kellha qalba sewwa. Meta wasal il-ħin li konna ftemna li niltaqgħu flimkien li msejkna soru ċkejkna hekk kif ħarset lejja, rat mill-ewwel li ma kontx għadni l-istess waħda. Qadet bil-qeda ħdejja u bdiet teħmar. Jien waqt li qedtilha rasa fuq qalbi, qedtilha bleħen imbikki dak kollu li kont naħseb fuqha. Iżda dan għamiltu bi kliem hekk ħelu u rejta mħabba hekk kbira li fi ftit ħin id-dmugħ tagħha tħallat ma' tiegħi. B'umiltà kbira għarfet li dak kollu li qedtilha kien minnu. Weditni li tibda ħajja ġdida u talbitni bħala grazzja li nwissija dejjem dwar in-nuqqasijiet tagħha. Fl-aħħar, meta kien wasal il-ħin li ma nibqgħux flimkien, il-ġibda tagħna ta' mħabba lejn xulxin kienet saret kollha kemm hi spiritwali għax ma kienet hemm xejn uman fiha. Fina seħħet dik is-silta tal-Iskrittura li tgħid min hu mejjun minn ħuħ isir bħal belt imdawla biswar. Dak li Ġesu għamel permezz tal-pinzelli ċkejken tiegħu qed tgħidha li nfisha kien ikun imħassar fi ftit żmien li kieku hu ma ħadimx permezz tiegħek madre tiegħi qed tgħidilha biex itemm ix-xogħol tiegħu fir-ruħ li riedet tkun kollha kemm tiegħu. It-tiġrib derira qares wisq lis-sieħba tiegħi, imma l-ebusija li mxejt biha int ħarġet rebbieħa. Imbagħad jien stajt infarraġ lil dik li natat li minnek bħala oħti fost kollha u nfissrilha fiex tinstab l-imħabba vera u rejta li hi kienet qiegħda tħobb lilha nfisha u mhux lilek, qedtilha wkoll kif jien kont inħobbok u s-sagrifiċċji li kelli nagħmel fil-bidu tal-ħajja reliġjuża tiegħi sabiex ma ninġibitx lejk b'mod kollu materjali bħalma kelb jinġibet lejn sidu. L-imħabba tmantni lilha nfisha bis-sagrifiċċji. Aktar ma ruħ titċaħħad mill-ġibdiet naturali tagħha, aktar il-ħlewwa tagħha ssir qawwija u bla ma tfittex l-interessi tagħha. Niftakar li meta kont għadni postulanta kelli xi drabi tentazzjonijiet hekk qawwija li nidħol għandek biex insib xi faraġ għalija u niġbor xi ftit frak ta' għena illi kien jeħtieġ li ngħaddi bil-ġirja minn quddiem l-uffiċċju tiegħek u naqbad sewwa mal-ħadit tat-taraġġ sabiex ma nerġax lura. Kienu jiġuni f'moħħi permessi bil-gżus x'nitolbok. Fl-aħħar mill-aħħar, madre maħbuba tiegħi, kont insib raġuni biex nagħmel lili nnifsi ħinja f'dak li kont inħoss. Immissa kemm inħossni ferħana li ċħadt lili nnifsi sa mill-bidu tal-ħajja reliġjuża tiegħi. Diġà qiegħda nitenna bil-ħlas imwijat lil dawk li jissiltu bil-kuraġġ kollu. Lanqas għadni nħoss ħtieġa li niċċaħħad minn kull faraġġ tal-qalb għax ruħija mogħtija qawwa minn dak li rrid tinħobb waħdu għal Ġesu. Nara bil-feħ li waqt li tħobb lilu il-qalb titwessa u tista' turi ma' dawk li huma eżis għaliha imħabba bil-wisq aktar mimlija ħlewwa milli kieku kienet tiġbor kollox f'imħabba li taħseb fiha nfisha biss
u li tibqa' bla frott. Madre, Aziza tiegħi, fakkartek fl-ewwel xogħol li Ġesu u inti oġobkom ittemmu permezz tiegħi. Dan ma kienx ħlief fil-preludju ta' dawk li kellhom jiġu afdati f'idejja. Meta nattatli li nidħol fis-santwarju tal-Irwieħ, għax din Tereżina l-Qaddisa kellha l-uffiċċju propju issa ta' majjestra tan-novizzi. Baqgħet twettaq dan u mbagħad sakemm ftit neħħula ftit qabel ma mietet. Tidħol fis-santwarju tal-Irwieħ, jiġifieri anki tgħinhom spiritwalment, tara x'diffikultajiet ikollhom. Mill-ewwel fimt li dan l-uffiċċju kien ola mill-forzi tiegħi. Inxtħet mela f'dirajn Alla bħal tifel ċkejken ħafna. Waqt li ħbejt wiċċi qalb ix-xahar tiegħu qedtlu mulej jiena xkejkna wisq biex nitma' lil-uliedek jekk kien trid tagħti permezz tiegħi dak li jaqbel lil kull waħda minnhom imlili li timsejkna tiegħi u jien bla ma nitlaq dirajk u bla ma ndawwar rasi nagħti t-teżori tiegħek lil dik ir-ruħ li tiġi titlob l-ikel. Jekk issibu joġobha, ġifieri il-pariri u hekk, inkun naf tajjeb li dan ma jkunx ġej minni. Iżda minnek. Ek li lilek għanda tibqa' tafulek. Bil-maqlub jekk tgemgem inħabba li dak li inresqilha qudiema issibu mor, il-paċi tiegħi ma titħawwaġġ. Għax infittex li ndaħlilha f'moħħha li dan li kell ġifieri dawn il-pariri għalkemm kultant iħossuhom morri, lil dak li kun qed riġi tgħidulhom dan ġej minn għandek. U nagħmel assa tajba fuq innifsi biex ma nfittix ebda ikel ieħor għaliha. Madre tiegħi, għaraft li ma setax ikun li jien nagħmel xi ħaġa bil-forzi tiegħi. Il-biċċa xogħol li ħallejt f'idejja ma baqgħetx tidilli jibsa, ħassejt li l-ħaġa waħdanija meħtieġa kienet li ninaqat ma' Ġesu dejjem iżjed u iżjed u li l-bqija jingħatali bżieda. Fil-fatt it-tama tiegħi qatt ma qarqet bija għax Alla oġbu jimlili li ċkejkna tiegħi kull darba li kien meħtieġ biex nitma' lir-ruħ taħut is-sorijiet. Nistqallek, Madre maħbuba, li kont inċedi l-armi malajr li kieku sraħajt imqarbi ftit fuq il-forzi propji tiegħi. Mill-bot kollox jidher wartu żgħar biex tagħmel il-ġid lill-Irwieħ, biex tagħmel li jħobbu lil Alla aktar u aħjar fi ftit kliem biex issawwarhom skont l-idejat u ħsibijiet personali tiegħek. Mill-qrib kollox huwa bil-maqlub. Il-wart malajr jgħib u tħoss li hija ħaġa li ma tistax tkun li tagħmel il-ġid mingħajr il-għajnuna ta' Alla. Daqskemm li tagħmel ix-xemx tiddi bil-lejl. Tħoss b'mod sħiħ li jeħtieġ tinsa għal kollox il-gosti propji, il-mod kif taħsibha int ħalli tmexxi lill-Irwieħ fit-triq li ħażilhom Ġesu bla ma tfittex li ġielhom jimxu minn triqtek. Imma dan qatt mhux l-aktar ħaġa jibsa. Dak li jiswi li aktar minn kull ħaġa oħra huwa li nara t-tjufija tagħhom, l-inqas nuqqasijiet tagħhom u li fuq dawn jeħtieġ nagħmlilhom gwerra sal-mewt kont sejra ngħid b'xorta ħażina tiegħi, imma le, din kienet tkun ġufija. Ħanejt mela b'xorti tajba għax ħut is-sorijiet mhix kien ħadd posti f'dirajk Ġesu, sirt qisni l-assis li jfittex li jara l-għawdu mill-ola turretta ta' kastell qawwi, xejn ma jaħrabli minn taħt għajnejja, xi trabi nistaġeb li nara kollox hekk ċar u nsib li huwa ta' min jiskuża ħafna lil profeta Ġona meta għażel li jaqbad u jaħrab minflok ma jħabbar il-ħerba ta' Ninwe. Kont kieku nażel li nilqa' iċ-ċanfir għal f'darba jien milli jkolli nagħmlu lill-oħrajn, imma nħoss li huwa meħtieġ bosta li dan ikun li tadbatija għax meta nimxu skont ma nħossu fina aħna ma jistax ikun li r-ruħ li nkunu qegħdin infittxu li nruha in-nuqqasijiet tagħha tifhem ħtijietha.
Dan ma tasalx biex tara ħlief ħaġa waħda. Is-sur li għandha l-uffiċċju li tmexxini hija madba u kollox jaqa' fuqi għalkemm ma m'għandix ħlief l-aħjar femied. Naf tajjeb ħafna li l-ħrief tiegħek isibuni ħarxa żejjed magħhom. Li kieku kellhom jaqraw dawn ir-rigi li qiegħda nikteb kienu jgħidu li ma jidhirx li jiswi li wisq li noqgħod niġri warahom, inkellimhom b'mod ibes, nurihom li l-libsa sabiħa tas-suf tagħhom hija maħmuġa jew li nerġa' nagħtihom xi nitfa' suf li jkunu ħallew titqaċċad minnhom mix-xewk ta' matul it-triq. Dawn il-ħrief żgħar jistgħu jgħidu dak kollu li jridu. Pero l-lum se nifqu għawaz is-semja xil-ħin qed jagħmel. Nkomplu darb'oħra, insellimlek u nirringrazzjak li kont magħna għal dan il-programm. Il-paċi miegħek. Saint Teresa of the Roses, I will come to you each night, near the altar in the chapel. I will pray by candlelight. Saint Teresa of the Roses, won't you kindly hear my prayer? Give your blessings to my sweetheart and the love that we both share. Won't you guide us and protect us through the years that lie ahead? Won't you fill our hearts with sunshine on the day that we are wed? You're the little flower of heaven, guiding all who come to you. Saint Teresa of the Roses, I know you'll make my prayer come true.